Grazzi ħafna. Grazzi ħafna. Malta l-ewwel u qabel kollox. Malta l-ewwel u qabel kollox. Malta tagħna l-koll l-aqwa żmien ta' pajjiżna. Xemm ċentrali f'dawn il-frażijiet? Malta. Pajjiżna. Ċentrali f'dak kollu li nagħmlu u f'kull ċirkostanza. U għalhekk Malta f'qalbna. Evoluzzjoni ta' ħsibijiet li jaqdu flimkien u jitraxxendu iż-żmien meta saru. Evoluzzjoni ta' prinċipju. Dak il-prinċipju li jżommna iffukati fuq pjan għaliex twaqqaf dan il-moviment. Li nagħtu saħħitna kollha kuljum biex il-pajjiż jikber u jissaħħaħ. Jikber u jissaħħaħ dejjem aktar biex bekk inwettqu il-ġustizzja soċjali, nippromovu l-mobilità soċjali u niksbu l-ugwaljanza. Meta illum qed ngħidu Malta f'qalbna, maħniex qed nitkellmu għal ftit jiem li ġejjin ta' kampanja elettorali. Din hija għajta li aħna ngħixuha u nħossuha. Niddefendu kuljum dan it-twemmin tagħna l-koll li mhuwiex tal-blu jew tal-aħmar. Huwa iżda tal-abjad u l-aħmar li m'għandux partiti, għandu biss imħabba lejn omna Malta. Dan il-moviment kull min ingħaqad magħna jaf illum li aħna dan il-pajjiż inħobbuh mhux skont jekk inkunux fil-gvern jew fl-oppożizzjoni. Iżda inħobbuh dejjem. Nafu l-aħħar 6 snin x'qed jisarfu għall-pajjiż, għall-familji, għan-negozji, għall-ħaddiema, għall-pensjonanti, għaż-żgħażagħ, għall-uliedna. Illum ħafna affarijiet nibdew noħduhom for granted anke bejnietna stess. Imma s-suċċess ekonomiku da dan il-pajjiż qed iħossu kulħadd. Ħassewh l-anzjani tagħna għax żidna l-pensjonijiet kull sena. Ħassewh il-familji u l-ħaddiema għax żewġ budgets mingħajr taxxi, roħs fil-kontijiet tad-dawl u l-ilma, tnaqqis fit-taxxa ta' dħul kull sena għal 6 snin sħaħ, illum anzi nibatulek iċ-ċekk mhux bil-kont, imma iċ-ċekk bir-refund b'ringrazzjament għall-ħidma tiegħek. Ħassew l-effett tal-ħidma tagħna dawk li kienu jgħixu fil-faqar u mxew dik l-iskaluna l fuq. Il-ġenituri li forsi kien hemm min iċċaħħad mill-karriera, ġeneralment in-nisa, li llum għandhom iċ-child care b'xejn bħala familja. Iħossuh il-ħaddiema kollha li forsi sa ftit ta' żmien ilhom kellhom ħobżhom medda. Illum f'Malta il-verità hi li kull min irid jaħdem, jaħdem. Iħossuh dawk il-pazjenti li għandhom bżonn operazzjoni u m'għadhomx idumu jistennew għaliha. U dawk li għandhom bżonn mediċina u dejjem isobuha. Iħossuh uliedna fil-kwalità tal-arja minn mindu għalaqna l-power station tal-Marsa u neħħejna l-heavy fuel oil u ċ-ċumnija minn Dellimara. Iħossuh il-ħaddiema li kien ilhom fuq minimum wage iffriżata. U llum dew jiċċaqalqu. Ħadd f'Malta issa ma jista' jagħmel aktar minn sena waħda fuq paga minima. Iżda fadlilna x'nagħmlu. Fadlilna x'nagħmlu minkejja li bdejna anke nagħtu lura l-vaganzi li jaqgħu festi pubbliċi forma ta' ġranet ta' lif li ħadd ieħor kien ħa.
biex il-familji jkunu jistgħu jużawhom meta jkun komdu għalihom u jqattaw l-iktar riżorsa bżonn juża f'dawn iż-żminijiet, il-ħin flimkien. Iż-żgħażagħ u l-istudenti li llum kważi kollha għandhom trasport pubbliku b'xejn, edukazzjoni titjieb u li jistgħu issa jivvotaw minn 16-il sena l fuq. Ħassew dawk li llum jibatu lil uliedhom l-iskola permezz ta' trasport provdut b'xejn lil kulħadd. Iħossuh dawk in-nisa u rġiel li jridu jiżżewġu mara oħra jew raġel ieħor u sa ftit ilu ma setgħux jagħmlu dan. U dawk il-ġenituri li llum jistgħu jsiru ġenituri permezz tal-IVF b'xejn mill-Isptar ta' Malta. U l-għajnuna ta' 10,000 euro lil dawk il-ġenituri li adottaw ulied. Nista' nibqa' sejjer sensiela ta' miżuri li huma maħsuba bi strateġija, biħsieb li swew lil pajjiż mit-taxxi tagħna stess miljuni kbar. Iżda mingħajr mal-familji ma ħassew l-ispiża. Imma aħna mhux il-flus naraw, iżda l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Il-mod li kull miżura li għamilna ma rajniex l-ewwel kemm se tiswa, iżda rajna l-ewwel kif se taffettwa lil kull min ħajibbenefika minnha u l-ġid u l-effett li toħloq. Għax il-ġid joħloq il-ġid. Ovvjament kull ħaġa li tagħmel tiswa l-flus. Iżda ngħid jien l-ewwel wieħed bħala Prim Ministru il-miljuni li nfaqna l art tridu nonfqu fuq dawn l-affarijiet aħna nberkuhom. Iżda l-ewwel il-miljuni trid toħloqhom biex tonfoqhom. Bekk kburin li wettaqna dan kollu, li għatfadal xi nwettqu u li minkejja dan kollu għat-tielet sena wara l-oħra irġajna spiċċajna b'surplus fil-finanzi pubbliki. Nagħmlu dan kollu u ħafna aktar affarijiet li ma semmejtx u xorta l-pajjiż idaħħal aktar flus milli jonfoq u nġemmaw il-flus għal uliedna u għal min ġej warajna. Aħna mhux dejn biex jħallsuh uliedna u uliedna nħallu, aħna nħallu flus imwarbin biex uliedna jgħixu aħjar milli qed ngħixu aħna llum. Dak huwa il-mod kif naħsbu l-kol bħala ġenituri. Aħna f'dat ir-responsabilità ta' dan il-pajjiż. U dik hija l-mentalità li daħħalna bħala gvern. Għax minflok dawn il-miżuri faqruh lil pajjiżna saħħewh u stanewh. Saħħewh u stanewh ekonomikament. Imma saħħewh u stanewh fuq kollox lin-nies. Għax fl-aħħar mill-aħħar bdew jaraw kwalità tal-ħajja tagħhom sejra l-aħjar. Lin-nies jħossu li qegħdin mixjin il-qudiem. Għax meta ngħidu Malta f'qalbna, infissru il-Maltin u l-Awċin f'qalbna. Infissru il-Maltin u l-Awċin f'qalbna għaliex naħsbu fihom l-ewwel, naħsbu fin-nies li jgħixu f'pajjiżna. 6 snin ilu bdejna trasformazzjoni ta' dan il-pajjiż u din trasformazzjoni, din il-bidla għadha sseħħ u se tibqa' sseħħ kuljum. U b'mod inevitabbli il-ħajja mhijiex biss wartu żgħar. M'aħniex ngħixu ġo xi ktieb fejn kollox sabiħ, ngħixu fil-ħajja reali. Il-kol kemm aħna tad-demm u l-laħam ħbib tiegħi. Allura bħal ħajja ta' kull waħda wieħed minna għandna sfidi, għandna problemi li rridu niffaċċjaw u nilqgħu għalihom. Għalhekk tajjeb li nkunu dejjem onesti ma' xulxin. Għalhekk qatt ma nistgħu nagħlqu għajnejna u widnejna għal dak li jkun għaddej minnu n-nies li jkun għaddej minn perjodu diffiċli. Għalhekk dejjem nibqgħu ma' quddiem mal-poplu. M'għandniex xi soluzzjoni maġika li l-kull min jiġi bi problema ġdida jew bi sfida ġdida.
u nistgħu jisna insolvuha millum għal-għada. Imma għandna l-onestà li l-abjad ngħidulu abjad u l-iswed ngħidulu iswed. U ngħiduha kif inhi mingħajr tidwir mal-lewża. Il-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna mhijiex statistika. Dak li għamilna u dak li ngħaddu minnu ma jaqafx. Il-ħajja tal-pajjiż l-istess. Dak li wettaqna flimkien qed inħossu l-frott tiegħu. Iżda min jimxi l-qudiem ħajkun qed jiltaqa' dejjem ma' sfidi ġodda, ma' diffikultajiet ġodda. Għalhekk xogħolna, xogħli, mhux se jieqaf tzobtu. Għalhekk niġi quddiemkom u ngħidilkom li flimkien fadlilna ħafna x'nagħmlu bħala partit, bħala moviment, bħala pajjiż. Jien min natura tiegħi u issa drajtuni l-sfidi narhom nikolhom mal-ħobs kuljum. Narhom Somma ħobs ma nikolx kuljum dik il-verità. Imma sfidi u problemi kemm tridu. Narhom parti mill-viżjoni li għandna. Għax konna nafu li jekk nieħdu it-triq ta' tkabbir u mhux tal-awsterità hekk ħajġri. Li nieħdu triq ta' surplus u mhux ta' deficits. Li nqasmu l-ġid lill poplu u mhux nitqamlu mal-poplu. Għalhekk kien se jkollna reazzjoni naturali, sfidi li jiġu mill-azzjonijiet li nkunu ħadna. U dawn l-sfidi huma wkoll parti mill-viżjoni ta' pajjiżna għażmien li ġej. Għal-futur, jien nixtieq naqsam fi 3 partijiet. L-infrastruttura, l-innovazzjoni u l-inklużjoni. Nibdew bl-infrastruttura. L-infrastruttura hija it-toroq, iżda mhux biss. Hija wkoll id-dera u l-indafa ġenerali tal-pajjiż. Hija l-infrastruttura soċjali, minn sptarijiet għal dar tal-anzjani, għal djar għal persuni b'diżabilità fil-komunità. Infrastruttura legali, qed naħdmu biex nimmodernizzaw b'riformi kbar kostituzzjonali. Infrastruttura diġitali u ta' komunikazzjoni biex nippreparaw lil uliedna għall-industriji tagħna. Iżda b'mod partikolari l-infrastruttura ambjentali fejn nemmen li wasal iż-żmien li nofru lil pajjiż spazji ġodda miftuħa għal familji biex inħadnu l-progress li qed nagħmlu ma' titjib drastiku fil-ħalità tal-ħajja li qed ngħixu u nwaħduhom mal-ambjent. Nitkellmu onestament dwar din ir-realtà. Il-progress fih il-konsegwenzi tiegħu. Kif qed qabel iżda u nirrepetija llum. Il-konsegwenzi tal-progress nippreferihom mill-konsegwenzi ta' pajjiż tal-ġnad jew miexi lura kif konna sibnieh. U l-istess jerġa' jiġri jekk il-poplu jafda l-vot lil min m'għandux idea ġodda għal pajjiżna. Saħansitra l-idejat qodma li kellu huma aħjar mill-baħ tal-lum. Anka għal dawn il-kwistjonijiet li jqumu minn żmien għal ieħor, l-isfidi li qed jinħolqu huma inevitabbli. Aħna għandna idejat, għandna soluzzjonijiet. Ħadd ieħor ma qed joffri xejn. Nibdew allura minn xi ħaġa mill-infrastruttura, mill-punt bażiku tal-infrastruttura. Nerġa' lura għal punt bażiku tat-toroq. Pjan u programm nazzjonali ta' bini mill-ġdid tat-toroq kollha ta' pajjiżna xi ħaġa li sa ftit tax-xhur ilu ħadd ma kien jemmen li tista' ssir. Wedna fl-aħħar elezzjoni ġenerali li nirranġaw it-toroq ta' Malta u Għawdex kollha fi żmien 7 snin. Bdejna u se jsiru kollha fi żmien 7 snin. U kif tista' ma tindunax
Kif tista' ma tindunax minn Birzebbuġa sa' Żejtun, mill-Marsa sa' Naxxar, il-Mossa sa' San Pawl il-Baħar u Buġibba, tħallna anke l-xogħol li suppost sar minn ċertu kunsilli. Iżda ħafna drabi jew ma għamluhx jew ma natawx lodda biex jagħmluh. Kullimkien għaddej il-xogħol kbir. U mhux kif konna mdorrijin naqra patching għal toqba x'imkien. Xogħol ta' kwalità qed naqilgħu mit-toroq mill-qiegħ b'servizzi ġodda u nibnuhom mill-ġdid. Biex dawn it-toroq mhux jiservu sakemm titlaq ir-Reġina, imma jservu 20-25 sena oħra. Hemm konsegwenzi ta' żgur li hemm. Ikun hemm ħinijiet fejn ninqabdu fit-traffiku. Trabijiet mit-toroq li qed jsir ix-xogħol fuqhom. Anke jekk itbajjat id-dar ħajkollok inkonvenjent, x'tagħmel ma tbajjatx? Ra x'nagħmlu? Ma nagħmlux it-toroq? Aħna gvern li jippjana u jiddeċiedi u mhux jsib l-iskużi biex ma jsirux l-affarijiet. Għalhekk daħħalna standards ġodda bħalma rajtu fil-junction tal-Kappara, l-istess kif qed jsir fuq skala akbar fil-junction tal-Marsa fejn għaddej xogħol impressjonanti u fuq kull sit tax-xogħol ieħor. Ix-xogħol li qed jsir fuq it-toroq mhux biss se jservi biex jgħidulna kemm għandkom toroq sbieħ jew biex nifrankaw il-ħofor għall-karozzi. Se nħallu impatt fuq il-kwalità tal-ħajja tan-nies għaliex se joħloq aktar ħin għall-familji, se jħalli aktar flus fil-but u se jtejjeb il-kwalità tal-arja fuq kollox. U qegħdin nagħtu spinta fil-proċess biex naqdu għall-ewwel darba f'dak li ħajkun l-ikbar pjan u programm infrastrutturali ta' kull żmien f'pajjiżna biex naqdu iż-żewġ gżejjer tagħna. Kif qed nagħmlu wkoll permezz tal-link ieħor tal-fiber optic, l-istudji kollha li għandna s'issa jikkonfermaw il-benefiċċji u l-qabża fil-kwalità tal-ħajja għall-Lawċin b'mod partikolari meta jitlesta x-xogħol fuq il-mina. Dan jfisser li nkunu kkompletajna il-weda tagħna ta' xogħol fawdex għall-Lawċin. ħankunu għamilna naħseb ftit ieħor, għax ħankunu għamilna wkoll xogħol fawdex għal Maltin niġu. Qed nagħmlu dan għax nafu li hemm gaps ekonomiċi fil-Gżira Awċija. Business li jiġi Malta jaqbad ajruplan u f'kemm ili ngħid isib ruħu fil-fabbrika jew fl-uffiċċju biex inimmuraw dex illum Alla biss jaf. Dik id-differenza ta' kif naħdmu meta nħossu li xi settur tal-poplu qed jaqa' jew taqa' lura. Dan se jkun l-akbar żvilupp infrastrutturali f'Malta ta' kull żmien. Se joħloq inkonvenjent? M'hemmx dubju. L-option iżda li ma nagħmlu xejn mhijiex option. Għax nemmnu li rridu nibqgħu nittrasformaw dal-pajjiż għall-aħjar fejn ikun pajjiż li huwa l-aqwa fl-Ewropa mhux biss fl-ekonomija, fil-finanzi, fl-oqsma soċjali, iżda anke fl-infrastruttura. Nixtieq illum iżda nitkellem ukoll dwar proġett ambizzjuż ieħor infrastrutturali li rrid li nieħdu lil pajjiż permezz tiegħu għall-futur u nibdew diskussjoni interna li tibda mill-partit u li tkompli għall-gvern. Il-viżjoni tiegħi fih dan pjan fit-tul kienet dejjem tibda milli noħolqu l-ġid. Il-ġid li jitqassam fost kulħadd u minn dan il-ġid naslu biex inwiesnu lil dawk li tul is-snin waqgħu lura. Hemm ħafna il-maġġoranza tal-Maltin u Awċin li jħossuhom li mxejju il-qudiem. Hemm oħrajn iżda li ħanindirizza aktar il-qudiem li jħossuhom illi waqgħu lura. Iżda l-maġġoranza kbira ta' nies kif għedt jħossuhom li mxew il-qudiem. U issa il-prijoritajiet tagħhom qed jinbidlu. Mhix bil-fors il-flus il-paga l-ewwel priorità. Saret il-ħin, il-kwalità
tal-ħin. Fuq kollox il-kwalità tal-ħin mal-familja. Irridu aktar ħin mal-familja. U rridu nqattaw dak il-ħin mal-familja f'aktar spazji miftuħa. U dawn huma realtajiet li aħna nifhmuhom u rridu nindirizzaw. U għalhekk nibda bil-ambjent. Irridu li pajjiżna jitla f'livell ieħor fejn għandu x'jaqsam l-ewwel nett mat-tindif ġenerali f'pajjiżna. Għandna lokalitajiet li huma x-xempju tal-indafa. Dan il-gvern għandu mudell diġà bil-mod ta' kif ħdimna qed naħdmu fit-tindif pereżempju fil-Belt Kapitali, flimkien mal-Kunsill Lokali. Irrid li dan il-mudell jiġi rreplikat madwar il-pajjiż. Kif bdejna t-toroq f'Malta u Għawdex kollha, iżda ridna naraw issa jkollna sistema ta' tindif u li nżommu dawn it-toroq notfa. U għandna bżonn is-sem ta' kulħadd. Bħalma bdejna tant tajjeb is-separazzjoni tal-iskart organiku, billi llum kulħadd beda jifhem l-importanza ta' dik id-daqsxejn sforz. Għalhekk bl-istess mod iridu nfehmu lil kulħadd li t-toroq tagħna huma riflessjoni ta' pajjiżna u l-ewwel li jolqot lajn. Se nkunu qed nagħmlu din ir-riforma fit-tindif tal-lokalitajiet tagħna bħala Gvern ċentrali b'għajnuna sħiħa mill-kunsilli lokali kif ukoll mir-reġjuni fejn se jkollhom il-mezzi flimkien li nwettqu t-tindif tal-lokalitajiet tagħna. U dal-proġett m'għandux ikun one-off. Nieħu pjaċir nara clean-ups. Imma irrid nixtieq li kif il-Maltin u l-Għawċin u l-barranin li jgħixu f'pajjiżna inżommu darna tista' tiekol mill-art. L-istess mod irid nara li t-toroq, il-bankini u ż-żoni miftuħa notfa tazza. U hawnhekk niġi għall-ispazji miftuħa. Sar ħafna xogħol. Diġà biex nirranġaw dak li għandna mill-ġmiel ta' ġnien l-Arusa tal-Mosta sal-ġnien tal-Ferrovija f'Birkirkara, ġnien Dominku Mintoff, Raħal Ġdid u l-Fgura u d-diċ ta' taħt il-belt. Iżda mhux biżżejjed. Għalhekk fl-aħħar xhur, u niġi għall-proġett li semmejtilkom, ħdimna fuq proġett ġdid f'Jamant u ta' potenzjal. Fil-jiem li ġejjin se nkun qed inħabbru xogħol kbir ieħor li sar biex nikkonvertu żona ta' pajjiżna li ddeċidejna li minflok timbena ħatkun isservi bħala l-ikbar spazju f'pajjiżna għall-familji kollha. L-ikbar proġett ta' spazju miftuħ għall-familji f'ġenerazzjoni sħiħa. U bl-istess mod, irridu mmorru fil-livelli jmiss biex ikollna aktar kwalità tal-arja nadifa. Irridu nkunu fost l-ewwel pajjiżi fl-Ewropa li fuq medda ta' numru ta' snin nkunu bdejna naqilbu għal karozzi elettriċi l-ewwel f'Għawdex imbagħad f'Malta. Dan ix-xogħol diġà imbeda mill-Gvern. Il-qalba trid tkun gradwali, iżda rridu naqsu l-emissjonijiet mill-karozzi b'mod drastiku għalxejn imbagħad noqogħdu ngergru fuq l-asma u fuq il-mart tan-nifs. Rridu nibdew minn issa b'azzjoni fl-immedjat biex inħeġġu aktar nies li jaqilbu u li jixtru l-karozzi jaħdmu bl-elettriku. Rridu nagħmlu aktar miżuri speċifiċi biex inħajru nies li jekk se jixtru karozza ikun jaqbilhom li jixtru hybrid jew karozza taħdem bl-elettriku, li nagħtu inċentivi għal min jiċċarġa l-karozza elettrika tiegħu fil-garaxx u fil-proprjetà tiegħu ma jinqabadx imbagħad kontijiet ogħla. Dan se nagħmluh biex il-kont tad-dawl inżommuh baxx għal min jiċċarġa l-karozza mid-dar u għalhekk jibqa' jħallas rata domestika. Rridu naraw li kull fuel station f'Malta u Għawdex jkollhom fast charging stations u infrastruttura neċessarja għal karozzi elettriċi. Ħafna ħajjgħidu li dan huwa xi ħaġa ambizzjuża immens. Imma qatt għamilna xi ħaġa li ma kinitx ambizzjuża aħna nafu nagħmlu mod ieħor. Dan huwa dak li lili jagħtini l-enerġija u li jiddistingwina bħala moviment li għandu viżjoni fit-tul għall-pajjiż, b'differenza minn ħadd ieħor.
Nemmen li t-tindif ġenerali tal-pajjiż, il-qalba l-inkarozzi notfa li huma aħjar għall-arja huma żewġ modi kif nibnu fuq it-tajjeb ta' pajjiżna billi nitfgħu ħarsitna fuq il-kwalità tal-ħajja. Il-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd. U nippreparaw pajjiż mhux biss aktar sinjur għal uliedna, imma pajjiż isbaħ għal uliedna. U hawn nara rwol kruċjali għal komunitajiet tagħna, għal kunsilli lokali tagħna li jridu jkunu minn ta' quddiem u jantiċipaw il-bidliet u mhux sempliċement isegwuhom. F'dan il-ħsieb biex il-pajjiż jkompli jirnexxi fil-qasam tal-infrastruttura, hemm ukoll l-isport. Nemmen bisħieħ dal-qasam. Għal kwalità tal-ħajja rridu noħolqu struttura għall-isport, infrastruttura neċessarja biex nirnexxu. Infrastruttura ta' faċilitajiet, imma mhux biss binjiet. Pjan ċar, strateġija ta' pajjiż u impenn tal-federazzjonijiet. U rridu sistema sħiħa għal dan, permezz ta' faċilitajiet, ta' coaches professjonali, sistema ta' edukazzjoni tinċentiva l-isport, tintaħlu d-disciplina f'uliedna. U hemm ħafna talent biex nagħmlu dan. Rridu ngħinu lill-laqdiet sportivi ta' disciplini varji li jiġu l-qudiem bi-strateġija fil-bogħod li jgħidulna kif id-disciplina tagħhom se jispiċċaw biex jirbħu, biex jġibu l-medalji tal-bronz, tal-fidda, tad-deheb, key performance indicators u target ċari. Attitudni ta' winners, għax dan huwa il-pajjiż tal-winners. Jien ngħid li femm mhux qed nirnexxu llum fil-qasam sportiv u għandna fejn qed nirnexxu ma għandna ħafna femm mhux qed nirnexxu. Sinjal li mhux qed noħolqu ambjent li huwa conducive. Mentalità li hija conducive fuq kollox id-disciplina ngħid jien. L-impenn li tqum filgħodu kuljum titrenja. Li inti taf li dan huwa l-impenn tiegħek u li taf li ħassib l-istat warajk illi ħajjejnek biex tagħmel dan. Uliedna huma tajbin daqsu li ħaddieħor f'pajjiżi oħra. Taw tagħlima lil kulħadd it-tfal ta' Special Olympics illi kienu jitrenjaw ta' kuljum b'sagrifiċċju ġurnata wara l-oħra, ħidma ġurnata wara l-oħra u rebħu. Aħna nistgħu nerbħu bl-abiltajiet tagħna. Bl-istrateġija tal-isport li se nniedu mhux fil-bogħod ħanaraw li noħolqu sistemi fejn ngħinu lil dawk l-għaqdiet li għandhom targets ċari. Ngħinuhom finanzjarjament imma mhux bla doġġ, bl-istrateġija ta' winners. Biex inrawmu ġenerazzjoni rebbieħa ta' sportivi wkoll. Biex l-aqwa fl-Ewropa u fid-dinja tkun fl-isport ukoll. Qed tgħidu qed jara kbir. Naraw 10 snin oħra x'ħajkun qed jiġri. Naraw, naslu wkoll. Ħbieb, dik il-ħaġa li tibqa' tiftaħ beraħ id-differenza bejn dan il-moviment u ħaddieħor hija din l-attitudni, din il-viżjoni għall-futur. Nemmen li dan il-poplu għalhekk u nixtieq nitkellem wara l-infrastruttura fuq l-innovazzjoni għandu l-potenzjal li jkun fost l-aktar popli innovattivi li joffri opportunitajiet fid-dinja kollha. U din hija parti essenzjali minn dak li għamilna Maltin. F'din l-art aħna m'għandna xejn bħala riżorsi naturali. Anka l-ilma rridu ħafru għalih, pajjiżi oħra jinżel mill-muntanja waħdu l-ilma. Aħna rridu ħafru għalih biex insibu l-ilma. Rridu noħorġuh mill-baħar u nsaffuh biex nixorbu l-ilma. U għalhekk dejjem min-natura tagħna, minn dejjem konna innovattivi.
ħloqna niċeċ ekonomiki f'pajjiżna li ħafna nies laqqas jemmnu li pajjiż daqstant żgħir jista' joħloq daqstant ġid. Minn dejjem konna ġens li x-xogħol noħolquh għax in-nies ħabrieka. Mhux ħabrika ħafna n-nies. Jien niċċajta maħbib tiegħi f'pajjiżi oħra. Illhom id-differenza bejn il-Maltin u forsi pajjiżi oħra li anke min għandu xogħol mal-gvern u jiskarta ma jmurx biex jorqod, jmur biex jerġa' jaħdem x'imkien ieħor. Veru? Mhux dejjem iżda kien hemm gvern illi jaħdem daqs in-nies. Dik hija l-verità. U jgħidulna kemm iridu bija aħna gvern pro-business konna. Pro-business aħna u pro-business ħanibqgħu. Għaliex ix-xogħol u x-xogħol ta' kwalità jinħoloq mill-business. U li tkun pro-business huwa li tkun pro-xogħol, pro-ħaddiem. U hekk qed jiġri. L-inqas numru ta' nies qiegħda fl-istorja għax min irid jaħdem isib xogħol. Iżda rridu nifhmu wkoll li rridu nkomplu naħdmu biex sakemm ikun hemm persuni li ġenwinament ma jistgħux isibu xogħol dawn ngħinuhom. Illi x-xogħol mbagħad ikun xogħol ta' kwalità li jħallas aħjar. Għaliex persuna waħda bla xogħol aktarx tfisser familja sħiħa fil-faqar. Għax dan huwa il-partit tal-ħaddiema. Huwa il-partit tax-xogħol. Għax nemmnu li x-xogħol flimkien mal-edukazzjoni huma iċ-ċavetta kontra l-faqar. U għax nifhmu dan, nafu wkoll li rridu nibdew nippreparaw lil-uliedna għad-dinja u għax-xogħol ta' għada fl-edukazzjoni. Nitkellmu dwar robotics, intelligenza artifiċjali, automation, blockchain, kunċetti oħra li qed jibdlu is-settur tax-xogħol tagħna drastikament. Ħiliet tal-lum mhux se jkunu biżżejjed għall-fabbriki ta' għada. Il-fabbriki ta' għada li diġà bdejna naraw jimbtu f'pajjiżna mhux se jibqgħu dak il-post fejn ikollok linja u ħaddiem jagħmel l-istess xogħol ġurnata sħiħa, jirrepeti l-istess proċess kważi mingħajr mod instintiv. Il-proċess ta' ripetizzjoni llum qed jagħmluh il-magni b'aktar preċiżjoni u b'aktar ħeffa. Il-ħaddiem tal-fabbrika diġà llum jidħol għax-xogħol xogħol nadif aktar kważi minn ta' avukat. Għax il-linji tal-lum ma notfa daqs laboratorji ħafna drabi. Trid ikun jaf, trid tkun taf kif jaħdem robot. Trid tkun taf kif tipprogrammah. Tkun jaf il-matematika, l-skills tal-inġinerija. U nifhmu li waqt li uliedna inlestuhom għal xogħol aħjar, irriduhom il-uliedna dan ix-xogħol, u żgur li rriduhom. Imma rridu nifhmu wkoll li waqt li l-uliedna inlestuhom għal dan ix-xogħol aħjar li jħallas aħjar u m'hawnx ġenitur wieħed li ħajdlek le ma rridx l-uliedi hekk. Se jkollna bżonn lil ħaddieħor minn barra biex jiġi jaqdi u jħossib lill-uliedna. Għax dak li jġib il-ġid minn poplu li jaqdi lil ħaddieħor għal poplu li ħaddieħor jaqdih. Għandna nibżgħu minn dawn l-isfidi, dan huwa l-moviment li ma jibżax mill-isfidi, iżda jilqa' lihom u jilqalhom. Bdejna u se nkomplu ndaħlu kunċetti fl-iskejl tagħna li jippreparaw lil-uliedna għal din ir-realtà biex id-dinja tal-edukazzjoni u d-dinja l-ġdida tax-xogħol ikunu ħaġa waħda. Hawn jidħol l-innovazzjoni ta' pajjiżna, poplu ħabrieki. U dan il-gvern għandu viżjoni biex jisqi l-bżulija tal-Maltin u l-Awċin. Għalhekk dan illum huwa pajjiż suċċess, l-aqwa fl-Ewropa.
Dan il-pajjiż huwa x'aktarx l-aktar pajjiż li għandu settur tal-manifattura speċjalizzata b'saħħitha fl-Ewropa. Fi żmien meta skont ħaddieħor kien jilab l-imħatri li l-fabbriki se jagħlqu, illum qed nindunaw xi żball kellu. Kemm kabbarnihom il-fabbriki tagħna, kemm hemm eluf ta' familji li qegħdin jiddependu mill-qasam tal-manifattura. Tant illum il-kumpaniji internazzjonali qed jiġu Malta qed jgħidulna ma nistgħux insibu Maltin jaħdmu minkejja li qed noffru pagi tajbin. Jgħidulna rridu nespandu, rridu nżidu x-xogħol f'Malta, nżidu l-business Malta x'intom tafu taħdmu. Għax dan huwa pajjiż fejn tista' taħdem. Iżda għandna bżonn il-Maltin u ħajkonna bżonn ukoll il-barranin. Ma nafx intom ħbieb. Iżda jien nippreferi kumpanija tibqa' li Malta. Tħallas tajjeb lil Maltin u ġġib lil barranin biex tkompli tespandi milli talaq lil bibien u tmur pajjiż ieħor. Jiġri li dawn l-industri jirrilokaw fuq medda ta' snin u jgħalqulek il-bibien ibagħat il-ħaddiem Malti, ibagħat il-pensjonanta Maltija, ibagħtu in-nies l-aktar fil-bżonn Maltin u Għawċin. Ejja ma ninsewx li ftit ta' snin ilu, mhux qed nitkellmu ġenerazzjonijiet ilu, ftit minn snin, 8-10 snin ilu, kien ikollok stejjer tagħlaq fabbrika b'200 ruħ, 200 familja bla xogħol. U xogħol għalihom ma kienx ikun hawn. U l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien ikollu jmur fuq it-television biex jipprova jikkonslhom lil dawn il-ħaddiema. Jien illum immur fuq it-television nikkonsla lill-employers li mhux qed jsibu biżżejjed ħaddiema Maltin. Bħalma konna imdorrijin bid-deficits u d-dejn, qabel konna mdorrijin ukoll kemm il-fabbrika ħajalqu kull xahar, kemm il-fabbrika ħatitlaq mill-pajjiż. Illum drajna il-kumpaniji ġejjin lejn Malta. B'dawk li qegħdin Malta jespandu jkabbru l-operat tagħhom. L-isfidi veru mhumiex dak li jbeżza bihom ħaddieħor. L-isfidi ta' veru huma li nibqgħu pajjiż kompetittiv li joffri xogħol ta' kwalità b'kundizzjonijiet mill-aqwa. U l-isfida li nsibu biżżejjed postijiet, art, mingħajr ma nidħlu fi problemi ambjentali li jakkomodaw l-industri li ġejjin Malta. B'hekk irridu nkunu aktar innovattivi. Għaliex araw ħaddieħor. Fl-istess diskors jgħidulna iġġibux barranin jaħdmu Malta. Mbagħad jgħidulna ma ftaħtux biżżejjed niċeċ ta' xogħol. Li kieku hekk fejn jaħdmu dawn in-nies. Qed jaħdmu llum il-ġurnata f'setturi tradizzjonali bħal kostruzzjoni għax qed nibnu Malta mill-ġdid. Ma qed jaħdmu wkoll f'niċeġ ġodda bħal gaming, bħal l-e-sport, il-blockchain, qed jaħdmu fil-fintech, fis-settur tal-farmaceutika li jespanda bil-kbir, fis-settur tal-medical cannabis li għandna l-aqwa kumpaniji fid-dinja, fil-printing tal-currency, bl-aqwa żewġ kumpaniji fid-dinja. Sirna ċentru ta' manutenzjoni u tiswija tal-ajruplani. Matul is-snin għexna għax konna poplu innovattiv. Dan huwa poplu li tagħtih inizjattiva u jiġri l-qudiem biha. L-ekonomija tagħna llum mhijiex waħda bbażata fuq settur wieħed, hija mifruxa fuq diversi setturi. Jekk taraw il-mod ta' kif inqasma l-ekonomija ssib lis-setturi li joħolqu x-xogħol f'Malta huma kważi kollha l-istess daqs. L-ebda waħda minnhom ma tiddomina, dan jfisser li jekk Alla ħares qatt jinqala xi ħaġa f'settur wieħed, l-ekonomija Maltija ma totorx. Min jifhem fl-ekonomija jħares li b'dan il-mod. Ngħid jien min jifhem kif pajjiż jikber u jimxi l qudiem jara dawn l-indikaturi, mela noqogħdu mbażżaw bil-babaw. Il-politika ta' ħaddieħor treġġa l-arloġġ lura fuq ix-xogħol u l-ġid li qed jinħoloq. U għalhekk irridu nkunu l-pajjiż kosmopolitan tal-futur. Mudell ta' intelligenza artifiċjali ta' automation fid-dinja fil-industrija qed tħares
l-modi ġodda għal ġenerazzjoni li jmiss. Rridu nilqgħu għall-Industry 4.0 fejn il-fabbriki f'Malta se jibdew jħarsu biex jagħmlu upgrades importanti għall-operat tagħhom. L-istess mod niftħu għall-industrija kreattiva u diġitali li tista' topera minn spazji iżgħar imma li joħolqu aktar ġid fl-arti kreattiva u diġitali. Il-mod ta' kif jinbnew video games li jinbnew daqs films kbar. Għandna kumpaniji f'Malta diġà li joħolqu video games li uliedna jilagħbu fuq il-PlayStation mingħajr ma jafu li huma magħmulin f'Malta stess. Dan huma kumpaniji b'ħafna Maltin u ħafna barranin. U għadda pitada rridu naraw li jkun hemm aktar Maltin u Għawċin, anke f'Għawdex stess, jaħdmu f'dawn l-industriji. Biex imbagħad jiġu barranin u jagħmlu xogħol ieħor u mhux uliedna imorru barra ifittxu xogħol għand ħadd ieħor. Dan jorbot mal-edukazzjoni li jkollna istituzzjonijiet edukattivi li jorbtu flimkien. Mill-primarja, s-sekondarja, post-sekondarja, l-junior college, l-MCAS, l-ITS, l-università, anzi ngħid l-universitajiet, b'degrees post-terzjarji biex it-talent f'Malta għawdex jiffjorixxi f'pajjiżna stess u jkun infittex minn barra minn Malta. B'hekk toħloq l-opportunitajiet u Malta tkun l-aqwa fl-Ewropa, iżda wkoll fost l-aqwa fid-dinja. U għalhekk nasal għall-inklużjoni, l-infrastruttura, mal-inklużjoni, mal-innovazzjoni. L-inklużjoni huwa ċentrali fil-prinċipji li jgwidawna. Qed nitkellem dwar persuni barranin. Ħanibdew mill-bażiku. Aħna pajjiż fl-Unjoni Ewropea. Kull wieħed mill-500 miljun Ewropew wara d-deċiżjoni tal-poplu 15-il sen ilu għandu dritt jiġi jgħix Malta, kif għandna dritt aħna immorru ngħixu f'kwalunkwe wieħed minn dawn il-postijiet. Id-dritt Ewropew li tmur fejn trid fl-Ewropa. 15-il sen ilu kienu bewlna l-idea li l-Maltin jistgħu jmorru fejn iridu. Iżda b'konsegwenza li kull Ewropew jista' jiġi Malta. Jista' xi ħadd jispjega kif saret problema llum li pajjiżna tant għandu xogħol li qed jiġu l-Ewropej u mhux immorru aħna? Ġermaniżi, Svediżi, Rumeni, Bulgari, Ingliżi, Taljani, Spanjoli jiġu jfittxu Malta. Mhux aħna mmorru Spanja, mhux aħna mmorru postijiet oħra, il-Ġermanja jew x'imkien ieħor, dan huma nies li jfittxu x-xogħol. Iżda ejja nkunu kuraġġużi wkoll. Iridu jgħidulna soċjalisti? Mela aħna qatt stħajna li aħna soċjalisti. Iżda min ma jiddejjaqx illi jissejjaħ soċjalist, ma jiddejjaqx li jissejjaħ inklusiv. Li aħna ma nqattawx ħinna nibnu l-ħitan, aħna nqattaw ħinna niftħu l-bibien. Li noffru l-opportunitajiet mhux biss għal min jiflaħ u jista' iżda l kulħadd. Li nifhmu u ngħinu lil min jaqa' lura. Sejjaħ li soċjalist, sejjaħ li soċjalist. Sejjaħ li soċjalist demokratiku, progressiv, liberali, sejjaħ li Ewropew. Sejjaħ li Malti imma fl-aħħar mill-aħħar. Għaliex dan kollu jagħmilna dak il-moviment li jirrespinġi x-xenofobija. Li l-lemin estrem mhux jalfu imma jqaflu. Li flok ikun esklusiv ħaddieħor inklusiv qed ikun esklusiv. Għalhekk m'għandniex minn xiex nistħu mill-prinċipji tagħna għax nemmnu fl-inklusività fit-totalità tagħha. Aħna għalhekk inħobbu, aħna għalhekk niftħu, aħna naraw l-opportunitajiet fejn ħaddieħor jara problema jibża. L-inklusività. Nemmen iżda li min huwa inkwetat iridu nifhmu u nindirizzaw l-inkwiet tagħhom.
u li s-sigurtà hija prerequisit għal progress. Għalhekk il-komunità li ngħixu fiha irriduha li timxi l quddiem fit-totalità tagħha. Li nħarsu madwarna l-ħin kollu biex naraw li min qed jaqa' lura jew mhux qed ilaħħaq mal-pass ta' ħaddieħor, isib lilna nilqawh, ninkoraġġuh, npoġġuh fuq saqajh u jekk ma jiflaħx veru inġorruh aħna stess. Irridu inkomplu insaħħu dak is-sens ta' komunità li għażilna minn ħaddieħor fejn ma nħallu lil ħadd jaqa' lura għax aħna maħniex poplu għajjur. Anzi, aħna poplu li jgħader u dan huwa il-moviment mhux tal-ejra, huwa il-moviment tal-ġustizzja soċjali. U għalhekk fadlilna x'nagħmlu li dan il-moviment huwa wieħed inklusiv nafuh. Nafuh mhux illum. Ma bdejx magħna u ma bdejniex minn meta konna fil-gvern, hija fil-prinċipju tagħna. Dejjem tkellimna favur l-inklusività. U fl-aħħar snin kemm ħadd pjaċir li flimkien ma' grupp ta' nies, ma' Varis, ma' Debbie, ma' Jeffrey u oħrajn. Irbaħna flimkien l-ewwel ġlieda fl-istorja ta' wara l-indipendenza li kienet dwar dritt bażiku ċivili, id-divorzju. Mill-oppożizzjoni dejjem urejna x'insarfu. Dejjem għedna dak li nemnu u bdejna nwettqu l-bidla. Iżda mill-gvern stajna mill-ewwel jiem inwettqu bidliet importanti li trasformaw it-tessut soċjali ta' pajjiżna. Biex min kien tħalla jaqa' lura, anzi ngħid jien ġie esklus mis-soċjetà, jibda iħossu parti importanti minn dan il-pajjiż u mill-komunità li ngħixu fiha. Id-dritt li persuna b'diżabilità taħdem u tgħix fil-komunità. U kemm jingburi bil-kandidati b'diżabilità li qed joffru ruhom biex jaħdmu huma għall-komunità. L-għajnuna biex persuna ssiba aktar faċli li tadotta. Id-dritt li żewġ persuni li jħobbu lil xulxin huma minn huma tal-liema ġeneru huma jkunu jistgħu jiżżewġu. Id-dritt li persuna tista' ssejjaħ lilha nnifisha mara jew raġel u l-istat jirrikonoxxiha bħala mara jew raġel. Drittijiet ġodda kollha maħsuba biex ma nħallu lil ħadd esklus. Għalhekk moviment inklusiv. Għalhekk moviment inklusiv li ma jrid jara lil ħadd jaqa' lura. Għalhekk nibqgħu il-moviment tal-mobilità soċjali għax magħna timxi l-qudiem. Dan il-moviment qatt ma telaq il-qudiem u nesal xi ħadd warajh. Ma jfissirx iżda u noqogħdu attenti li m'hemmx min qed jaqa' lura. Imma aħna dejjem attenti biex ngħinu mhux biss lil min miexi bl-istess pass bħal ħadd ieħor. Għax dan il-moviment ma jinteressax biss li jara l-pajjiż jimur tajjeb finanzjarjament, imma jinteressana li bil-flus li qed nagħmlu ngħinu lil min qed jaqa' lura. Għax mhux il-flus biss jgħoddu, iżda fuq kollox x'nagħmlu bihom. U li dak li nagħmlu bihom itejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. U għalhekk nixtieq nindirizza il-kwistjoni tal-housing. Għax għandna l-sfidi għaddejjin minnhom sezzjoni ta' nies. Ma nbeżżawx bihom, iżda nofru s-soluzzjonijiet. U nibdew mill-bażiku. Il-bażiku rridu nirrikonoxxuh għal kwalunkwe diskussjoni dwar il-qasam tal-proprjetà. Illi fil-proprjetà illum għandek 80% tal-familji Maltin u Għawċin li huma sidin ta' djarhom. Li jfisser li jekk il-valur tal-proprjetà tola, dawn saru aktar senjuri, saru senjuri żgħar kull wieħed. Il-konsegwenza iżda min-naħa l-oħra li min qed jixtri jew ikri qed isib problema għax il-prezzijiet għolew wisq. Żewġ ċuħ tal-istess munita. Iżda ħanserħilkom moħħkom. Nafu li hawn min qed jibati għax is-sidien ta' ċertu postijiet qed jollu l-kera bla doċċ u m'hemmx mod ta' kif dan jintlaqa. Kif bħal dan iż-żmien sena tellaqna għadna għaddejjin bl-ikbar proġett ta' housing soċjali minn meta għamel proġetti il-Perit Mintoff, issa jgħidilkom
li ftit ta' żmien oħra se jkollna wkoll proġett ieħor ta' housing affordabbli, differenti minn housing soċjali. Iżda dan il-proġett ta' housing affordabbli se jagħti saff ieħor ta' stabilità fis-suq tal-proprjetà. Joffri għażla aktar wiesa' u ta' kwalità għal min ma jaffordjax ġenwinament. Għax dan huwa moviment ta' nies li fil-mixja tagħhom il-qudiem ma jinsewx lil min hemm ħdejhom u lil min hemm warajhom. Ma jippruvawx jagħtu gambetti lil min hemm qudiemhom. Ma ninsewx minn fejn tlaqna. Għax dan mhuwiex moviment ibbażat fuq lejra. Anzi, huwa moviment fejn kulħadd jifhem lil kulħadd. Il-kwalità tal-ħajja mhix hemm għal middle class ġdida biss li ħloqna fl-aħħar snin. Rridu ngħinu aktar minn qatt qabel li dawk li għadhom sallum il-ġurnata biex ilaħqu jridu jaħdmu żewġ jobs u qegħdin xorta jħossuhom bilkemm ilaħqu. Ngħinu lil dawk li forsi żdiedu fil-paga imma għadhom ma żdiedux biżżejjed biex jgħixu komdi. Ngħinu lil dawk il-kategoriji ta' nies li mhux biss billi twiżinhom iżda rridu ngħinuhom aktar. Iżda billi noffrulhom l-opportunitajiet, billi nagħtu iċ-ċans miżuri pożittivi biex min qed jħossu maqtuħ mill-ħajja tal-lum jingħata dik in-naqra imbottatura biex jaqbad trankatur ikbar. U hawnhekk nidħol għar-rwol tal-gvern. Mhux kwalunkwe gvern, ħbib tiegħi. Il-gvern ta' dan il-moviment. Soċjalista, gvern soċjalista, soċjalista demokratiku bħal tagħna irid ikun biex ma jintilifx u jagħti każ dawn l-affarijiet, mhux nintefgħu wara siġġu wara skrivanija, nitkellmu u ma nagħtux każ lin-nies. Għalhekk ukoll iridu pereżempju naraw li nagħlqu dik il-gap id-differenza li hemm bejn pagi ta' nisa u rġiel li jagħmlu l-istess xogħol. Għaliex dan mhuwiex gvern li jikber fis-suċċessi tiegħu u mbagħad jinsa l-affarijiet oħra, mhuwiex aċċettabbli li għandek mara u raġel jagħmlu l-istess xogħol u l-mara titħallas inqas mir-raġel. Ma nistgħux nibqgħu naċċettaw xi ħaġa fis-soċjetà inklusiva tagħna. Għax dik li rridu nkomplu noħolqu soċjetà aktar inklusiva fejn naraw li qed jaqa' lura nifhmu l-bżonnijiet tagħha u tiegħu u nindirizzawhom permezz ta' miżuri pożittivi. Għax dan huwa il-moviment li jippurtah minn kulħadd. U għalhekk li fil-miżuri pożittivi tagħna min nies li qed jitħallsu biex jaħdmu sa tnaqqis fit-taxxi, sa tneħħija fit-taxxi lil persuni fuq il-minimum wage u sa miżuri maħsuba biex jimbuttaw aktar nisa biex jilħqu l-quċċata tal-karriera tagħhom, dejjem naħsbu f'dawk li għandhom bżonn aktar għajnuna. Għalhekk qed naħdmu biex nagħmlu ambjent aktar inklusiv għan-nisa biex jisibu posthom fit-tmexxija ta' postijiet privati biex jirnexxu fil-politika u jmexxu. Min irid jħawwat l-imħuħ jgħidilkom kwoti. Min irid ikun ġust jifhem li qed noħolqu ambjent ġdid fejn it-tfajliet tagħna bħal uliedi jikbru f'soċjetà fejn ma tkunx xi ħaġa ta' barra minn hawn li mara tieħu d-deċiżjonijiet fil-ħajja pubblika kif ħafna drabi jiġri fil-ħajja privata. Qed noħolqu ambjent pożittiv biex kulħadd ikollu l-istess opportunitajiet. Il-gap li rridu nagħlquh fl-opportunitajiet. Għax irridu li ma jkunx hemm distinzjoni bejn nisa u irġiel. Din hija parti mill-viżjoni ta' inklusività għal pajjiżna. Nemmnu li kulħadd jista' jimxi l quddiem imma biex naslu għal dan irridu noħolqu din l-atmosfera u bidla fil-kultura u fil-mentalità li xi kultant ma nemmettux li għad hemm problemi li jeżistu. Il-kwalità tal-ħajja, id-dritt li tagħmel l-għażliet tiegħek, iċ-ċans li tibbilanċja ħajtek bejn xogħol u ħin għalik. U l-ħin x'aktarx waħda mill-aktar sfidi tal-ħajja moderna. Dan li qed ngħid illum m'għandux jiġi interpretat bħala xi bidla fid-direzzjoni. Din hija kontinwazzjoni naturali ta' dak li bdejna flimkien. U nistgħu nagħmluh għaliex issa għandna s-sisien b'saħħithom. Nistgħu nħarsu madwarna biex noffru tama lil min kien beda jaqta' qalbu. Li ma ninsewx minn fejn tlaqna bħala moviment,
li ma nitkabrux, li nibqgħu nisimgħu lil kulħadd, inkluż dak li jħossuhom minsija. B'hekk biss nistgħu nibqgħu nerbħu l-imħuħ fuq kollox il-qlub tal-maġġoranza tal-poplu Malti u Awċi. Forsi tgħidu bdiet il-kampanja elettorali, tintemm 4 ġimgħat oħra, u Joseph illum ma kellimniex fuq l-elezzjoni. Veru. Għax jien ma nemminx l-elezzjonijiet qegħdin hemmhekk biex ngħidu xi ħaġa qabel u qed nagħmlu xi ħaġa oħra wara. Jiet hawnhekk illum biex noffri kontinwazzjoni ta' viżjoni għal dan il-pajjiż li tant inħobbu. Quddiem moviment li tagħna ħafna. L-elezzjonijiet jiġu jmorru, il-politiċi jiġu jmorru. Imma jekk il-politiċi joffru pjan u viżjoni fit-tul, mhux kliem flajru u għedi firħa, jew għar minn hekk negattività li ma twassal imkien, allura l-poplu jista' jagħmel għażla serena. Għażla fuq bażi ta' kompetenza ta' min jiġi qudiemkom bir-riżultati. U n-nies iridhom jistaqsu fil-25 ta' Mejju illi ġej u lilin. Min huwa l-aktar kompetenti biex jimexxi? Joseph jew Delija? Min għandu viżjoni għal uliedna? Joseph jew Delija? Ma min tafu fejn qegħdin? Ma Joseph jew ma Delija? Min jista' joffri s-soluzzjonijiet? Joseph jew Delija? U nassigurakom li Joseph mhux se jieqaf f'sobtu. Dawn huma l-għażliet li għandu qudiemu il-poplu minn hawn ftit tal-jiem oħra. Fuq naħa moviment li jħobb lil dan il-poplu, moviment li mhux superf, li jara fin-nuqqasijiet, iżda wkoll moviment li għandu viżjoni għal infrastruttura għal futur, għal pajjiż innovattiv, iżda wkoll moviment inklusiv li jħossib li l-min qed jaqa' lura, li jħobbu jgħader, li jipparteċipa fil-komunità għaliex il-pensjonanti qegħdin f'qalbna, il-ħaddiema qegħdin f'qalbna, il-poplu qiegħed f'qalbna, Għawdex qiegħed f'qalbna, fuq kollox Malta hija f'qalbna.